Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Qed nipprattika leħni biex inkanta kanzunetta. La la la! Tafu x'qed nuża biex inkanta? U biex nitkellem ukoll. Qed nuża ħalqi. Dan il-ħalq. Il-ħalq nużaw għal ħafna affarijiet. Nużaw biex nitkellmu, biex inkantaw u biex nitbismu. Imma jagħmel xi ħaġa oħra super importanti. Jgħinna induq l-ikel u nimlew żaqna. Meta nduqu ġelat, iva, meta nduqu ġelat. X'toma għandu? Il-ġelat ikun ħelu. Barra l-ġelat imma x'ngħidu għal dan? Il-lumi. Il-lumi kif ikun? Ikun qares, jagħmellek wiċċek qawwi ħafna. U dawn il-crisps x'toma għandhom? Għandhom toma mielħa. Il-filna li qiegħed ġoħalqna jgħinna niskopru dawn it-tomijiet kollha. Kika għandha sorpriża għal sħaba. Lesti għal logħba ġdida? Staqsithom. Zizi u Gigi jifirħu mill-ewwel. Kika turihom platt bi 3 kejkijiet żgħar. Dawn it-3 kejkijiet jidhru eżatt l-istess. Imma l-kemm jidhru l-istess għandhom toma differenti. Tridu taqtaw it-toma tagħhom. Imma bajnejkom magħluqin, tgħidilhom Kika. Gigi lest, qed jasar għajnejh ma' xulxin biex żgur ma jarax. Kika tpoġġilu l-ewwel kejk żgħir f'idejh. Gigi juża ħalqu biex jieħu gidma u jomod bil-mod. Wiċċu jixel bid-bissima kbira. Din faċli, toma ħelwa, dan ċikkulata. Kika tibda ċabċab. Proset, għaraft it-toma mill-ewwel. Issa t-tieni wieħed. Gigi jikol il-kejk u il-laħwa dan daqsxejn qares. Dan il-kejk għandu toma ta' lumi. Proset Gigi, tgħidlu Kika, 2 punti oħra. Issa l-aħħar wieħed. Gigi jduqu. Dan jogħġbu ħafna lil Gigi. F'kemm ili ngħidlek Gigi jiklu kollu. Mela x'toma fih dan il-kejk la tajjeb daqshekk. Kika qed tgħidilhom li dan huwa kejk tal-karrotti. U l-karrotti huma l-aktar ħxejjex favoriti ta' Gigi. Mhux ta' b'xejn li ħtaftu Gigi. Jidurri ma fiħx
Lil-sin. Illum għandu toma qarsa. Ħbib, ħanurikom stampa ta' ikel u intom tridu tgħidu li ftit x'toma għandu. Eżempju, jekk hux toma ħelwa, jew forsi toma qarsa. Tlaqna? Mela. Din. Lollipop. Din x'toma għandha? Qarsa jew ħelwa? Ekku, hija ħelwa, ħelwa ħafna. Proset. It-tieni waħda. X'toma għandha din tfal? Qegħdin tarfuha? Safra safra? Il-lummija! U żgur li qarsa, qarsa ħafna. Il-lummija qarsa ħafna. Fil-fatt, xuftejk iġibhom lok. Imma hawn min iħobbhom ħafna l-lumi. Fil-fatt il-lumi huwa tajjeb ħafna għal saħħitna tfal. U ħana ratafux x'dan x'toma għandu hawnhekk. Araftuh? Dan inġibuh min-naħal. L-għasel. X'taħsbu li l-għasel ħelu jew qares? Ekku, l-għasel huwa ħelu ħafna. Vera tajjeb l-għasel. Kemm nistgħu nduqu tomiet differenti bis-saħħa bħal-firna u ħalna wkoll. U kemm nistgħu nagħmlu affarijiet differenti bħalna. Nista' nitkellem, mama, nista' inkanta u nista' wkoll nagħmel il-forom. Ara, forma ta' ċirku. U nista' wkoll taħseb qabadni l-ġuħ daqs kemm ilna nsemmu ikel. Ciao ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ciao.